L-isport għandu jsir il-bandiera tal-identità tagħna u Gvern ġdid nazzjonalista se jassigura bidla rivoluzzjonarja fil-politika tal-isport f'pajjiżna. It-tlieta filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iltaqa' ma' tmexxija tal-MFA illi min-naħa tagħhom faħru il-proposti li qed iressaq il-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tiegħu. Matul il-laqgħa fil-bini tal-MFA, Bernard Grech kompla jispjega l-viżjoni illi għandu l-Partit Nazzjonalista għal dan is-settur, inkluż li tinbena arena għal futsal. Apparti minn hekk, Gvern Nazzjonalista se jidħol f'koalizzjoni mal-għaqdiet u mal-klabs sportivi biex kull min għandu talent jingħata l-għajnuna biex jasal u jilħaq l-aspirazzjonijiet professjonali tiegħu. Bla dubju tkellim dwar l-importanza li aħna nagħtu dan is-settur tantu hekk illi ħanelevaw l-isports f'Malta sa livell ministerjali u ħanamlu Ministru ta' l-Isports. Dak huwa messaġġ politiku importanti u impenn importanti min-naħa tiegħi min-naħa wkoll tal-Partit Nazzjonalista biex nibatu messaġġ qawwi li għalina l-isport huwa tassew priorità huwa tassew pilastru importanti fis-soċjetà tagħna. Fil-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal dan is-settur hemm investiment f'diversi faċilitajiet, inċentivi fiskali kemm għall-atleti kif ukoll għall-assoċjazzjonijiet sportivi u għall-ġenituri, tisħiħ tal-infrastruttura, investiment fl-edukazzjoni sportiva, finanzjament biex jissaħħaħ is-settur tal-elite sport, ħidma biex pajjiżna jieħu t-titlu ta' Gżira Ewropea tal-isport u aktar investiment f'dak li huma l-Special Olympics. Preżenti għall-laqgħa mal-MFA kien hemm ukoll il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg, Janice Ketkuti, Chris Mikallef u Graham Bencini.